Il-Partit Nazzjonalista qed jiffaċċja piżijiet kbar ta' ħlasijiet ta' dejn li għandu pendenti dan hekk kif is-sena l-ġdida li tibda fi ftit tal-jiem oħra. Il-partit immexxi minn Alex Borg irid iħallas bil-fors aktar minn 3.8 miljun euro. Dan joħroġ mill-kontijiet awditjati li ġew ippreżentati aktar kmin din il-ġimgħa wara li għal dawn l-aħħar 5 snin il-Partit Nazzjonalista baqa' ma ppreżentahomx biksur sfaċċat tal-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Mill-kontijiet finanzjarji ippubblikati mill-Kummissjoni Elettorali joħroġ li s-self nazzjonalista tela minn ftit aktar minn 220,000 euro fl-2020 għal iżjed minn 3.8 miljun euro is-sena l-oħra. Skont il-kontijiet tiegħu għall-2024 li ġew iffirmati mill-awditur Ryan Borg, il-Partit Nazzjonalista rid iħallas aktar minn 1.1 miljun euro f'self din is-sena waqt li fl-2026 dak davut jitla għal aktar minn 3.8 miljun euro. Dan ifisser li b'kollox sas-sena d-dieħla suppost iridu ikunu tħallsu madwar 5 miljun euro. Raġuni wkoll għal xiex fl-ewwel kummenti tiegħu lill-medja wara il-ħatra bħala kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg ried li l-Istat jiffinanzja lil partiti f'pajjiżna. Dakinhar tal-pubblikazzjoni tal-kontijiet it-tnejn il-Kap Nazzjonalista qal id-dejn tal-partit u ta' 11 miljun euro, mentri sa ftit xhur biss qabel kemm is-Segretarju Ġenerali attwal Nazzjonalista Charles Bonello u l-eks Kap Nazzjonalista Bernard Grech qalu l-Partit Nazzjonalista għandu 32 miljun euro dejn. Minn barra hekk din il-ġimgħa stess l-eks Kap Nazzjonalista Adrian Delija qal lil One News li mindu spiċċa u mitmum tal-partit id-dejn żdied u mhux naqas. Konxju li żdiet id-dejn jiġifieri minn spiċċajt kap inti. Mill-informazzjoni li għandi żdiet id-dejn iva.